Ħafna kienu xokjati b'dak li ġie żvelat din il-ġimgħa fejn stħarriġ tal-MUT wera illi 9 minn kull 10 għalliema sofrew aggressività fuq il-post tax-xogħol fl-aħħar sentejn. Ġvidana qed ngħidu li 9 minn kull 10 f'dal aħħar sentejn kienu vittma ta' aggressività jew aggressjoni fil-post tax-xogħol tagħhom fl-iskola. Xi ħaġa li mhijiex aċċettabbli fl-ebda post tax-xogħol. Mistieden fuq il-programm Net Live Marco Bonnici, President tal-MUT, qal li l-Union ilha snin tinnota żieda ta' inċidenza ta' aggressività fil-konfront ta' edukaturi. Aggressività li ħafna drabi ġiet marfa bihom anke l-pulizija u li dwarhom hemm ċertifikati mediċi u ritratti. Bonnici qal li din l-istatistika hija realistika ħafna u mar passol meta qal li l-abbuż verbali ħafna drabi lanqas biss rrapportat anke f'dan l-istħarriġ. Kenna nespandu anke dan is-survey u nħarsu lejn tip ta' aggressjoni. Il-probabilità kbira huwa u anke mill-feedback li ħadna x'mbagħad saqsejnihom ukoll biex ittuna deskrizzjoni ta' x'kienet, ħafna minnhom ma semmewniex il-verbal imma semmewna l-fiżiku. Jiġifieri il-verbal qed jibqa' dejjem minn fuq ras kulħadd. Jiġifieri isu qed jindara l-fatt li inti tmur u l-istudent joffendi. Il-President tal-MUT spjega kif ċertu diskors kieku jsir barra minn skola jiġi meqjus bħala teddid, iżda qed jibqa' għaddej u jindara fl-iskejjel. Bonnici spjega wkoll kif għalkemm uħud mill-esperjenzi li ħarġu mill-istħarriġ il-unit kienet taf bihom, kien hemm ħafna oħrajn li ma ġewx irrappurtati. Mid-dejta li għandna hija 40% ta' dawk li rispondew ma rrapportawx l-esperjenza tagħhom. Issa għandna nsaqsu għalfejn ma rrapportawix. Għax fil-passat forsi rrapportaw u ma ġara xejn? Jew għax jibżgħu jirrapportaw għax jibżgħu mill-konsegwenzi li jekk inti tirrapporta? Marco Bonnici qal li żieda fl-inċidenza ta' aggressjoni fil-konfront tal-edukaturi qed tħalli effetti negattivi ħafna fuq is-settur tal-edukazzjoni, bir-riżultat li dan l-istess settur qiegħed jattira dejjem inqas żgħażagħ lejh. Kemm ħaddum tesperjenza kuljum? Ġifieri kemm ħaddum tesperjenza t-tajjir kuljum? Kemm ħaddum tesperjenza l-abbuż l-aggressjoni fiżika kuljum? Fejn għamek se jiġri? Inti tajt dan mhux ix-xogħol għalija? Mela jiena ħansib xi ħaġa oħra. Fejn għall-lanqas ma nissawwaġġ, fejn għall-lanqas ma jgħirunix, fejn għall-lanqas jirrispettawni. U dan li ħareġ minn hawnhekk huwa wkoll indikazzjoni tas-settur għal fejn qed ibati wkoll biex jattira ċertu żgħażagħ lejh. Għax hekk din hija realtà li hemm fl-iskejjel u x-xokk taż-żgħażagħ li qed imorru fl-iskejjel huwa dan dak li qed jesperjenzaw. Mela ovvja li mhux se nattiraw żgħażagħ lejn il-professjoni. Mistoqsi l-Union x'se tagħmel fid-dawl ta' din is-sitwazzjoni, il-President tal-MUT minn barra li appella sabiex kull każ jiġi rrapportat, qal li hemm numru tal-SMS fejn wieħed jista' jirrapporta l-każ tiegħu. Barra minn hekk u qal li se jiġi provdut servizz ġdid ta' psikoterapista sabiex jgħin lill-edukaturi li jkunu vittmi ta' dan it-tip ta' abbuż. Marco Bonnici term l-intervent tiegħu billi reġa' appella sabiex il-weda li kienet saret mill-Gvern li jkun hemm sigurtà ma' kull skola fl-aħħar titwettaq.